Stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika li tul l-2018 il-prodott Gross Domestiku tal-gżira għawċija kiber bi kważi 13%. Din hija l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku li qatt ra Għawdex. B'kuntrast fl-2012 il-prodott domestiku gross ġenerat f'Għawdex kien kiber b'1% biss, mentri fl-2012 il-prodott gross domestiku ta' Għawdex kien kiber bi 3,200,000 euro biss. It-tkabbir tul 2018 kien 60.1 miljun euro, jew kważi 20 darba dak fl-2012. Imqabbel mal-2012 l-hawn l-ekonomija għawċija hija kważi 70% akbar, bil-produzzjoni tisboq sewwa in-9 biljun euro. Dan meta fl-2012 il-prodott gross domestiku għawċi kien ferm anqas minn terz ta' biljun. Fost is-setturi li kibru tul l-2018 saħansitra brata ola minn dik f'Malta, wieħed isib il-manifattura, il-kostruzzjoni, il-lukandi u r-ristoranti, l-informazzjoni u l-komunikazzjoni, is-settur finanzjarju u s-servizzi professjonali u tekniċi. Mill-2012 law mhux biss kien hemm tkabbir ekonomiku qawwi f'Għawdex, imma kien hemm ukoll bidla strutturali kbira. Fost l-oħrajn il-valur miżjud tas-settur tal-informazzjoni u komunikazzjoni huwa kważi 3 darbiet dak li kien fl-2012, filwaqt li dak tas-settur tas-servizzi professjonali u tekniċi huwa aktar minn 5 darbiet aktar. Fl-2012 27% tal-ekonomija għawċija kienet fl-amministrazzjoni pubblika, is-saħħa u l-edukazzjoni. Dan il-proporzjoni issa naqas għal 24%. L-importanza tal-kostruzzjoni u l-proprjetà naqsu minn 21% għal 16%. Ta' min jinnota li fl-2018 l-ekonomija għawċija kibret brata fermola minn dik f'Malta, 13% kontra 9%. Din kienet it-tieni sena konsekuttiva meta dan seħħ. B'riżultat ta' hekk, fl-2012 il-prodott Gross Domestiku ras għal ras f'Għawdex kien ta' 59% tal-medja nazzjonali. Fl-2018 dan kien tela għal 46%. Dan ifisser li d-distakk ekonomiku bejn iż-żewġ gżejjer fl-2018 naqas b'5 punti perċentwali imqabbel mal-2012. Fl-aħħar sena qabel il-bidla fl-amministrazzjoni minħabba li l-ekonomija għawċija kienet kibret anqas minn dik f'Malta, id-distakk kien kiber bi kważi 2 punti perċentwali. Barra minn hekk, statistika maħruġa xi xhur ilu kienet qalet li fl-aħħar 3 snin l-ammont ta' impjiegi f'Għawdex żdied bi 3,144 li jfisser li kull ġimgħa kien hemm żieda ta' 10 impjiegi. B'kuntrast, fil-leġislatura preċedenti, kull ġimgħa kien hemm żieda ta' anqas minn 2 impjiegi. Il-bidla fl-amministrazzjoni tal-pajjiż fl-2013 waslet għal trasformazzjoni sħiħa fl-ekonomija għawċija, tant li issa l-ekonomija għawċija ilha diġà sentejn tikber brata akbar minn dik Maltija. Filwaqt li r-rata ta' ħolqien ta' impjiegi f'Għawdex għaġlet ħafna biex l-ammont ta' għawċin fuq ir-reġistru tal-Qatt niżel għall-anqas livell mindu bdew jinġabru ċ-ċifri fis-snin 60. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.